Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jien jisimni Miss Mirjana u llum iltqajna flimkien sabiex naqraw dan il-ktieb li jismu Minnu l-Isbaħ. Dan il-ktieb huwa miktub minn Lidja Żammit u huwa ddiżinjat minn Naomi Gatt. Tfal, jekk tħarsu sewwa lejn il-faċċata ta' dan il-ktieb, dan min taħsbu li hu? Jew inkella x'taħsbu li hu? Eżatt, dan huwa farfett. U dan il-farfett jismu Frillinu. U llum Frillinu ħajoħodna f'avventura sabiħa. Mela tfal, ejjew ħalli nibdew naqraw il-ktieb. Darba waħda, farfett li jismu Frillinu tar filgħoli fis-sema ħdejn is-sħab. Fit-8 ta' filgħodu, is-sħaba l-ħamra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien ħamra u t-tuffieħ huwa aħmar bħali. It-tuffieħ huwa speċjali, l-aħmar huwa l-aqwa. Melissa għandna is-sħaba l-ħamra tgħid li l-aħmar huwa l-aqwa. U mbagħad tfal, ġiet sħaba oħra differenti. Ġiet din l-isħaba. U din l-isħaba x'kuluri tfal? Eżatt, din l-isħaba għandha l-kulur oranġo proset. Fid-9 ta' filgħodu, is-sħaba l-oranġo qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien oranġo u l-larinġ u oranġo bħali. Il-larinġ hu speċjali, l-oranġo hu l-aqwa. U mbagħad ġiet sħaba oħra, ġiet din l-isħaba. Tafu tgħiduli x'kuluri din l-isħaba? Eżatt, din l-isħaba għandha l-kulur isfar. Fl-10 ta' filgħodu, is-sħaba s-safra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien safra u l-banana hi safra bħali. Il-banana hi speċjali, l-isfar u l-aqwa. U mbagħad tfal, ġiet sħaba oħra b'kulur differenti wkoll. U ġiet din l-isħaba. X'kuluri din l-isħaba tfal? Eżatt, din l-isħaba għandha l-kulur aħdar. Fil-11 ta' filgħodu, is-sħaba l-ħadra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien ħadra u s-siġar huma ħodor bħali. Is-siġar huma speċjali, l-aħdar huwa l-aqwa. U mbagħad tfal, ġiet sħaba oħra b'kulur differenti wkoll. Tafu tgħiduli x'kuluri din l-isħaba tfal? Eżatt, din l-isħaba għandha l-kulur blu proset. Fl-ofsinhar, is-sħaba l-blu qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien blu u l-baħar hu blu bħali. Il-baħar hu speċjali, il-blu hu l-aqwa. U mbagħad tfal, wara sħaba l-blu, ġiet sħaba oħra b'kulur differenti. Tafu tgħiduli x'kuluri din l-isħaba tfal? Din l-isħaba għandha l-kulur indigo. Fis-sija ta' wara nofsinhar, is-sħaba l-indigo qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien indigo u l-bellus hu indigo bħali. Il-bellus hu speċjali, l-indigo huwa l-aqwa. U mbagħad
ġiet sħaba b'kulur differenti. Tafu tgħiduli x'kulurin din l-isħaba tfal? Eżatt, din l-isħaba għandha l-kulur vjola. Fissa tgħidha wara nofsinhar, is-sħaba l-vjola qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja, għax jien vjola u l-fjuri li jisimhom vjola huma vjola bħali. Il-fjuri vjola huma speċjali, il-vjola u l-aqwa. Mela sissa tfal, dawn l-isħab kollha qed jgħidu li l-kulur tagħhom huwa l-isbaħ, imma tgħid min għandu raġun. Ejjew ħanaraw. Fit-tlieta ta' wara nofsinhar, Frillinu sema ħafna ħsejjes. Is-sħab beda jitkellem kollu f'daqqa. L-istorbju beda jiżdied. Frillinu sema l-vjuċi ta' sħaba l-ħamra, ta' sħaba l-oranġo, ta' sħaba s-safra, ta' sħaba l-ħadra, ta' sħaba l-blu, ta' sħaba l-indigo u ta' sħaba l-vjola. Bdiet ġlieda ħarxa bejn is-sħab kollu kuluri, bdiet nieżla x-xita u bdew ifaqqgħu is-sajjetti. Fl-4 ta' wara nofsinhar, Frillinu tefa' raġġ abjad ta' dawl qawwi fis-sema u ġrat xi ħaġa maġika. Buburubbu. Ejjew ħalli naraw x'ġara. Frillinu qal: meta l-kuluri kollha jingħaqdu flimkien, kulħadd ikun ferħan. Is-sema kien mimli kuluri, kien hemm qawsalla kbira u sabiħa. Kien hemm il-kulur aħmar, il-kulur oranġo, il-kulur isfar, il-kulur aħdar, il-kulur blu, il-kulur indigo u l-kulur vjola. U hawnhekk għandna l-qawsalla sabiħa. Għax tfal, meta l-kuluri kollha jingħaqdu flimkien, ikonna il-qawsalla sabiħa. U b'hekk tfal, spiċċajna l-istorja tagħna tal-lum. U issa ħangħaddu għal attività sabiħa ħafna. Hawnhekk qudiemi għandi stampi ta' frott differenti, b'kulur differenti. U hawnhekk miegħi għandi bott li fih 3 tabelli ta' kuluri differenti. Issa tfal, skont il-kulur li ntella hawnhekk, tridu tqabblu dak il-kulur mal-frott li għandu dak il-kulur. Tajjeb tfal, mela ejjew nibdew. U hawnhekk għandi l-kulur aħmar. Liema frott minn hawnhekk għandu l-kulur aħmar tfal? Eżatt, il-frawla u iċ-ċirasa. Proset tfal, tajjeb ħafna. Mela jew ħantellaw it-tieni kulur issa. U tela il-kulur isfar. Liema frott minn hawnhekk għandu l-kulur isfar tfal? Il-banana u l-lanġasa. Tajjeb ħafna. Proset. U ħanaraw li mu l-aħħar kulur. L-aħħar kulur huwa oranġo. Liema frott huwa oranġo tfal? Eżatt, għandna il-mandolina u għandna il-larinx. Tajjeb ħafna tfal, proset. U b'hekk tfal, spiċċajna is-sezzjoni tagħna tal-lum. Nispera li ħadtu gost. Jiena nerġa' narakom darb'oħra u miegħi se nerġa' nġib ktieb sabiħ ieħor. Imma issa tfal, ser ngħidilkom
Saħħa u ċaw!